Is-soċjetà Maltija għandha tkun soċjetà li jimpurta bil-ġid jitqassam għand kulħadd u lil batuti ħares tas-sew. Dan kien wieħed mill-messaġġi tal-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija tul intervista fuq realtà fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Ma jistax ikonna pajjiż fejn dak li sejjer tajjeb jibqa' sejjer tajjeb. Il-kbir jibqa' jikber imma l-fqir jibqa' jiftaqar. U n-numru tagħhom jibqa' jiżdied. Irridu s-soċjetà li importa mhux għall-Partit Nazzjonalista, mhux għall-Partit Laburista, imma l-Maltin u l-Awċin kollha. Mistoqsi fuq l-inkjesta mill-Maġistrata Aron Buġejja, Adrian Dalija qal li hemm żbilanċ politiku meta din l-inkjesta tinsab għand Joseph Muscat u l-Ministru Owen Bonnici. Li għamel l-Avukat Ġenerali ħażin li hu ddeċieda li huwa ogħla mill-Prim Ministru, li huwa ogħla mill-Kap tal-Oppożizzjoni, li huwa ogħla mill-Kostituzzjoni u jiddeċidi hu x'jagħti lill-Prim Ministru u x'jagħti lili. Dan għandu dokument. Xi ħadd jitlobulu u jtijulu, xi ħadd jitlobulu le. U tnejn aħna imsemmijin u protetti bil-Kostituzzjoni, wieħed il-Prim Ministru u l-ieħor il-Kap tal-Oppożizzjoni għandu jkollna l-istess għodot biex nagħmlu xogħolna. Jekk le, ikun hemm żbilanċ fil-poter. Dan fid-dawl ukoll il-Prim Ministru Joseph Muscat irrifjuta li jagħmel stqarrija ministerjali dwar il-fatt li l-Ministru Owen Bonnici ngħata kopja tal-inkjesta Igrand u kien iddikjarat li kien qed iservi lill-Prim Ministru bħala avukat tiegħu. Adrian Dalija ġie mistoqsi wkoll fuq x'jaħseb dwar il-beħ taċ-ċittadinanza Maltija. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista wieġeb hekk. Kontra din l-iskema, kontra l-inbijaw iċ-ċittadinanza, kontra l-inbijaw il-pajjiżna. Kontra li nitilfu dak li għamilna Maltin u niproteġu l-identità tagħna. Però favur li nikkreaw opportunitajiet ġodda u hemm fis-settur finanzjarju, fis-settur tal-investiment, investiment veru. Adrian Dalija jagħmel referenza wkoll għall-iskema tat-trasport b'xejn lill-istudenti u qal li din l-idea kienet fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista u ma jistax bħala prinċipju ma jarajiex tajba. Madankollu bħalissa din l-iskema mhux qed tolqot lil kulħadd u qed toħloq diskriminazzjoni għal dawk li għadhom ma sabux trasport għal uliedhom akkost li s-sena skolastika ilha jiem li bdiet. Però trid tgħid ukoll illi jekk inti toffri dik it-tip ta' skema, l-ewwel nista' tippjana qabel u jiena ġieli nikkritika l-Gvern li ma jkunx ippjana fit-tul u importanti li tippjana fit-tul. U ma tista' tħalli il-ħadd barra x'hemmhekk tkun qed toħloq diskriminazzjoni lejn dawk il-familji issa mhux għexieren. Mijiet jew eluf jew mqar familja waħda ma jista' jitħalla ħadd barra. Adrian Dalija qal li fl-aħħar sena l-Partit Nazzjonalista qed jiffunzjona bl-aqwa mod u mezz possibbli biex ikompli jkun oppożizzjoni b'saħħitha. Il-Partit Nazzjonalista issa qed jaħdem sewwa, il-funzjonijiet interni l-amministrattiv l-eżekuttiv qed jiffunzjonaw b'mod effettiv u effiċjenti, il-medja tagħna tissaħħaħ qed tikber. Tul il-programm il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll fuq il-maratona tal-ħadd li għadda fejn fiha ringrazzja lil dawk kollha li taw xi forma ta' kontribuzzjoni. Ma jinxtaqt nirringrazzja l-persuni kollha wieħed illi tawna ftit anke minn kellu ċerti problemi u xorta jrid juri sinjal ta' appoġġ nettara in-nies illi qed jemmnu fik, qed jaraw li ser fi triq tajba u li jkunu qed jagħtuk isu sinjal ta' appoġġ biex jgħidlek ibqa' sejjer.